diskussjoni li segwiet dak li ġara wkoll fl-Amerika ftit tal-ġranet ilu fejn kellna l-att illi għadda biex jirreżisti biex jiġilet l-inflazzjoni u allura kemm hemmhekk tifhem l-importanza li relazzjonijiet kummerċjali u diplomatiċi ma jkunux biss dawk transatlantiċi, dawk maċ-Ċina, imma jkunu aktar mifruxin ukoll. Ġifieri qed nitkellmu mal-10 pajjiżi li semmejt inti wkoll, mal-pajjiżi fl-Afrika kollha inkluż biex niżguraw illi supply chains tagħna f'dan il-perjodu diffiċli naxxenti mill-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja ikunu assigurati u għalhekk l-importanza ta' summit bħal dak tal-lum fejn kellna dialogu nemmen li kien wieħed kostruttiv ħafna fejn rajna wkoll niċeċ ekonomiċi ġodda bħal dawk fid-diġital, fl-innovazzjoni, fil-konnettività fejn wieħed jista' jimraħ. Semmejt Singapur u hemmhekk fejn pajjiżna għandu relazzjoni importanti ftit tal-ġranet ilu fil-fatt kellna is-Civil Protection Department tagħna li kien qiegħed hemmhekk u hemm relazzjoni li għaddejja sal-numru ta' snin fejn hemm kollaborazzjoni kif fuq il-protezzjoni ċivili kif ukoll fuq il-frontieri u għalhekk fejn iva rridu nibqgħu naraw din l-erja tant importanti li niddiversifikaw fin-niċeċ ekonomiċi f'dan il-mumenti relattivament diffiċli jew diffiċli ħafna imma fejn tittara li dan id-dialogu jibqa' wieħed miftuħ ħafna.